Il-President Grieg Karolos Papoulias beda t-tieni jum ta' żjara statali tiegħu bil-iżgħar iċ-ċimiterju ta' Braxia f'Tal Pjetà, fejn qiegħed ghirlandi waqaf għal moment ta' riflessjoni wara żar il-Mużew Marittimu f'xatt il-Forn il-Birgu. Immedjatament wara kien eskortat bil-baħar lejn il-Valletta Waterfront, mal-wasla tagħhom fil-Belt Valletta l-President u delegazzjoni Griega żaru l-Katedral ta' San Juan. F'Kastilja l-President Papoulias iffirma l-ktieb tal-viżitaturi u sar skambju ta' rigali bejnu l-Prim Ministru Joseph Muscat, segwit minn taħdidiet bejn il-President Grieg, il-Prim Ministru Malti u Mart il-Prim Ministru is-Sinjura Michelle Muscat. Fid-diskors tiegħu qabel il-pranzu l-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar li r-relazzjonijiet bilaterali bejn il-Greċja u Malta għandhom storja twila. Sar li l-mira tal-Gvern Malti tibbaża fuq tliet sisien, dik li mhux biss ifittex l-interess nazzjonali li huwa kontinwament milqut minn dak li jiġri barra minn xtutna, iżda wkoll l-interessi reġjonali u internazzjonali. Fid-dawri li din is-sena bdiet il-Presidenza Elenika tal-Kunsill Ewropew stqar il-Prim Ministru hemm il-bżonn jiġu trattati temi ewlenin bħall-immigrazzjoni illegali u tkabbir ekonomiku. Il-Greċja sostna l-Prim Ministru tieqa' sieħeb importanti għal Malta fost oħrajn għax huwa passaġġ għall-konsumaturi fix-xlokk u l-vant tal-Ewropa. Stqar li wara l-kriżi ekonomika li faqqat fl-2008, il-Greċja turi sinjali ta' rkupru. Il-fiduċja tal-Gvern Malti fl-abilità tal-Greċja li tkun sieħeb importanti fir-Reġjun Ewropew twassal biex tissaħħaħ il-kooperazzjoni kummerċjali bejn iż-żewġ pajjiżi. Iż-żjara statali tal-President Grieg intemmet ftit tira mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ftit qabel il-5 ta' wara nofsinhar.